Id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn ħabbar ir-rilaxx ta' miżuri marbuta mal-ivvjaġġar f'pajjiżna. Jitfit ma' kif qed tinbidel is-sitwazzjoni tal-varjanti tal-COVID-19, il-kriterji tal-pajjiżi li se jkunu fuq il-lista l-ħamra magħrufa bħala Dark Red se jibdew ikunu skont fejn jiżdied il-varjant Mu u mhux id-Delta kif kienet is-sitwazzjoni fl-aħħar xhur. Mill-ġimgħa li ġej fit-8 ta' filgħodu daw kollha li huma mlaqma għandhom ċertifikat tal-vaċċin huma residenti f'Malta u jkunu ġejjin minn pajjiż fil-lista l-ħamra se jkunu jistgħu jagħmlu l-kwarantina d-dar u mhux f'lukanda. Dan jekk il-persuni fl-istess residenza wkoll ikunu mlaqmin. Chris Fearn fakkar kif tul l-aħħar ġimgħat pajjiżna żied iċ-ċertifikati tal-vaċċin li jirrikonoxxi u mill-ġimgħa li ġej fit-8 ta' filgħodu Malta se tibda taċċetta wkoll iċ-ċertifikat tat-tilqim tal-Kanada. L-unika eċċezzjoni ħad tkun f'dawk ir-residenzi fejn hemm numru kbir ta' nies li joqogħdu f'residenza waħda għal raġuni illi wieħed jifhem illi ma jridx ikollna persuna waħda li hija kontaminata, li hija infettata li ġejja minn pajjiż barrani u li ħatmur allura ġew residenza fejn ħafna nies illi ikollna problema ta' tixrid f'dik il-household. Id-Deputat Prim Ministru tkellem ukoll dwar ir-rilaxx ta' ċertu miżuri fl-industrija tal-catering fejn jitlu bars u ristoranti, kif uħud urew ix-xewqa li jkunu miftuħin biss għal persuni mlaqma kompletament. Huwa qal li dawk li b'mod volontarju ddikjaraw li jilqgħu biss klijenti li jkunu mlaqma kompletament se jkollhom tnaqqis u rilaxx fil-protokolli tagħhom biex igawdu mill-vantaġġi li joffri l-vaċċin. Is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika ħad tkun qiegħda tintaqa' ma' rappreżentanti ta' dawn l-istabelimenti biex fil-ġurnati li ġejjin inkunu nistgħu nħabbru il-protokolls eżatti. Il-protokolls ħajkunu jistgħu jfissru li ħajkun hemm inqas distanzi bejn imwejjed daw il-każijiet fejn jkunu qegħdin jilqgħu biss persuni bil-vaccine certificate, jista' jkun li jkun hemm anke estensjoni tal-ħin ta' meta sakemm jibqgħu miftuħin u xi tnaqqis ta' restrizzjonijiet oħrajn biex il-vantaġġ li joffri l-vaċċin daw l-istabelimenti ikunu jistgħu igawdu minnhom. Sa issa 91% tal-popolazzjoni hija mlaqma. Sa tmiem din il-ġimgħa se tkun ġiet offruta d-doża addizzjonali lir-residenti kollha fid-djar tal-anzjani f'Malta u Fgħawdex u bħalissa dej ukoll il-proċess biex jitlaqmu dawk b'immunità baxxa. Mit-27 ta' Settembru it-tilqim addizzjonali se tibda tingħata lir-residenti f'Malta u Fgħawdex li għandhom aktar minn 70 sena. Dawn se jirċievu l-istedina mill-ġimgħa d-dieħla biex imorru jieħdu d-doża f'xi berġa jew ċentru tas-saħħa viċin fejn jgħixu. Intant il-Ministru tas-Saħħa fakkar kif minn hawn ftit ġimgħat oħra jibda l-istaġun tal-influwenza u appella biex meta jitħabbru d-dettalji tal-programm tat-tilqim kulħadd jitlaqam. Din is-sena hemm 200,000 tilqima kontra l-influwenza ordnata.